Mela x'kembri nsellmilkom u nilqgħukom għad-disa' programm hashtag BeActive, il-programm magazzin ta' SportMalta. Programm li fih qed inwaslulkom diversi intervisti u servizzi dwar ix-xogħol ta' SportMalta u l-ħidma li qed issir fil-qasam sporti f'pajjiżna. Fil-programm tal-lum ser nagħtu ħarsa fid-dettall lejn l-Akkademji tal-Isport illi jaqgħu fiħdan id-Dipartiment tal-Programmi. Daw l-aħħar snin, SportMalta ħasset il-bżonn li timxi pass ieħor u tibdi fuq il-programmi sportivi tagħha li tant igawdu suċċess permezz ta' twaqqif ta' diversi akkademji. Iżda x'inhu ma jżgħad dawn l-akkademji u għaliex inħass il-bżonn li jitwaqfu? Tkellimna ma' Charles Gawċi li huwa l-koordinatur tekniku fid-dipartiment tal-programmi. Mill-programmi kollha ta' SportMalta on the move u summer on the move bil-parteċipazzjoni kbira ta' tfalli għandna. SportMalta ħasset il-bżonn li għall-uħut minnhom, numru minnhom, ikonna sessions iżjed fejn it-tfal jistgħu kollhom iżjed minn session waħda fil-ġimgħa u ovvjament dawn imbagħad l-akademji se jkunu iżjed speċifiċi f'ċerti sport. Imma dawn l-akademji kif jaħdmu? L-Akademji jaħdmu bil-kollaborazzjoni kemm ta' SportMalta kif ukoll tal-assoċjazzjonijiet sportivi nazzjonali li huma involuti. Dan isir kemm mill-lat ta' coaches li jiġu ingaġġati biex jagħmlu il-programm ta' taħriġ għat-tfal, kif ukoll f'ċerti każi wkoll jintużaw il-premises tal-assoċjazzjonijiet fejn ovvjament it-tfal se jkollhom il-faċilitajiet li huma aħjar u l-aqwa possibbli. X'inhu huma l-benefiċċji li jgawdu t-tfal minn dawn l-akkademji? L-ewwel nett dawn it-tfal huma kollha parti mill-programm li semmejna on the move. Jiġifieri dawn imbagħad barra dik is-session li jkollhom matul il-ġimgħa se jkollhom sessions oħrajn addizzjonali fejn saħansitra jitilgħu għal tnejn jew tliet sessions fil-ġimgħa. Li hu ta' benefiċċju għat-tfal ukoll peress li l-programmi huma jistgħu jiġu mill-ħuqa pratikament mill-familji kollha bħala prezzijiet ukoll u kif għedna se jkollhom iżjed ħin iddedikat biex eventualment wara li naraw l-improvement tagħhom anke dawn it-tfal aktar il-qoddim ikunu jistgħu jkomplu fil-karriera sportiva mill-lat kompetittiv. Ċerti akkademji jkollhom proċess ta' għażla biex wieħed jidħol fihom. Kif jaħdem dan il-proċess? Fejn fl-akkademji hemm numri kbar fil-programmi tagħna, ovvjament issir selezzjoni fejn dawn it-tfal li ikunu ta' livell ftit aktar ogħla. Jingħataw l-opportunità li jintażlu kemm il-coaches u kemm permezz ta' trials biex ikomplu eventualment f'daw l-akkademji. Dan ma jeskludix li tfal l-oħra kollha għax kull min ikollu din SportMalta tagħti l-opportunità li l-kull min jista' joħodha. Bħalissa hemm tmien akkademji li qed jitmexxew minn SportMalta flimkien mal-għaddiet sportivi. Dawn huma l-Akkademja ta' Triathlon, tal-Ginnastika, tal-Volleyball, tal-Basketball, tal-Handball, tal-Awm Sinkronizzat, tat-Tiġrijiet ta' Żwiemel, kif ukoll għall-ewwel darba l-Akkademja tar-Referees bisħab mal-Malta Football Referees Association. Permezz għall-kollaborazzjoni bejn SportMalta u l-Akkademji, it-tfal jersqu aktar qrib lejn l-assoċjazzjonijiet u eventwalment jibdew l-isport fuq livell professjonali.
Aħna żorna uħud minn dawn l-akademji u ħadna l-opportunità biex nitkellmu ma' min involut fit-tmexxija ta' dawn l-istess akademji kif ukoll ma' tfal illi qed jattendu. L-Akkademja ta' Triathlon hija l-ewwel akkademja li ġiet imwaqfa. Din l-Akkademja titmexxa mill-Malta Triathlon Federation u tkellimna mal-President tal-Federazzjoni Ciprien Dalli li tagħna iżjed dettalji dwar dak li qed jiġri f'din l-Akkademja. Aħna pratikament dan il-proġett bdejnieh fl-2013, dan huwa tielet sena pratikament li għaddejjin dan il-proġett. Dejjem ħassejna nuqqas li għatfall u għazzaż aħna ma kenawx xejn għat-triathlon Malta. Triathletes kienu jiġu biss minn sport ieħor speċjalment illi jiddejqu jiġru jiddejqu jagħmlu rota u jiġu jagħmlu triathlon. Allura ħsibna li nimlew dan il-vojt li kellna. Għalhekk kienna għadna ma' Sport Malta, ġibna wkoll l-esperti minn barra mill-European Triathlon Union illi għenuna għadhom jgħinuna ħafna llum ukoll biex ituna l-indikazzjoni tekniċi wkoll kif għandna nimxu l-qudiem. U bdejna bi-proġett biex naraw kif ħammorru fil-fatt fl-ewwel sajf kellna bibiet u ieħor jisu 10 titfal. Illum il-ġurnata l-Akkademja kibret, din il-fuq minn 50 membru. Bħala livelli mbagħad bdejna naqsmu biex naraw il-livelli tagħna fejn qegħdin ukoll. It-tfal illum jittrenjaw fi tliet kategoriji. Għandna l-kadets li huma żarnet jibdew minn 6 snin pratikament u jitilgħu sa 9 snin 10 snin. Mbagħad għandna l-youths li jmorru bejn 10 snin u 14 sena. Mbagħad għandna dawk li nsejħulhom il-performers, dawk li qed jieħdu l-isport mhux sempliċement biex jikkompetu jżommu healthy u jagħmlu l-isport jieħdu pjaċir flimkien imma anke beħsiebhom il-quddiem ikomplu bikarriera wkoll. Mbagħad għandna gruppi ieħor li jittrenjaw aktar b'mod intensiv, kemm bħala ħinijiet ta' training u kemm ukoll bħala distanzi bħala livell ukoll. Jiġifieri bħalissa qed nikkejtjaw fuq dawn il-livelli. Barra minn hekk ukoll li għamilna bdejna nibatu lil coaches li jieħdu sehem fl-akkademja illi jmorru jġibu certification fi triathlon coaching. Aħna ridna illi t-tfal, għax ħafna nies forsi jaħsbu li t-tfal hija faċli tikkowċjhom. Jiena naħseb illi t-tfal huma aktar suscettibbli anke għall-injuries, anke titqgħod ħafna aktar attent magħhom kif iġġib ruħek, kif tip ta' training tagħmlilhom. Allura bdejna nibatu lil coaches tagħna li jmorru jagħmlu dan il-certification. Certification li huwa rikonoxxut u organizzat mill-International Triathlon Union li hija l-ikbar pratikament il-mother figure tal triathlon fid-dinja. U llum pratikament il-coaches tagħna kollha għandhom mod jew ieħor ċertifikat f'dan ir-rigward. It-tfal jattendu din l-akkademja b'entużjażmu u b'dedikazzjoni, imma għaliex għażlu dan l-isport? Għax dan mhuwiex sport bħall-oħrajn. Hemm daqsxejn varjetà li m'hemmx sports l-oħrajn għax m'għandekx disciplina waħda, għandek il-ġiri, għandek il-cycling, għandek lawm. U kull darba kull session differenti qatt ma tiddejjaq x'tagħmel, x'dejjem ikollok x'tagħmel differenti. Sajf li għadda mort żewġ training camps, wieħed Hungarija ma' atleti kbar, daqsi, professional ħafna. U mbagħad ukoll mort Greċja training camp ieħor u indunajt kif tista' titrejnja barra minn Malta u x'hemm opportunità. U anke jien mur l-iskola National Sports School fej kollna skola normali imma kuljum ikollna session ta' sport tagħna main sport. U nitrejnjaw sija kuljum. Dan l-sport huwa uniku ħdej sports oħra għaliex jinkludi tliet disciplines ta' sport differenti, l-għawm iċ-ċikliżmu u l-ġiri. U nemmen li huwa tajjeb li jkollok xi ħaġa differenti mhux dejjem tgħid ħammura training session u dejjem kollox l-istess, mentalment jgħinek ukoll. Jiena ispirani ħabib tagħna kien jagħmel triathlon u darba di għalli li ħadd iftaħ l-akkademja ta' tfal u interessajt ruħi u bdejt u llum il-ġurnata nħossni sodisfatta li għamilt din id-deċiżjoni. Wara li żorna l-Akkademja ta' Triathlon iltqajna ma' Josie Vella, illi huwa ġenitur ta' tifel b'kundizzjoni rari li jenfasizza magħna kemm l-isport huwa ta' benefiċċju anke għal ibnu. Prattikament hemm dill-akkademika hemm fetħet ħafna bibien għal attfal tagħna, parti l-ewwel wieħed it-tifel tiegħi, hemm il-mod li għandu kundizzjoni
li mawxat bħala Malta u rari ħafna anke fid-dinja bej 700 każi fid-dinja. Hemm itqum l-opportunità li jibqgħu għaddejjin bl-isport u ivarjaw l-isport tagħhom. Hemm edha akkademika, akkademja tajba ħafna, hemm il-parents sir naqisna familja waħda. U dak l-importanti fl-isports li żżomm dik l-atmosfera ta' familja iktar mill-piki. Jiena nipprattika triathlon ukoll u ferħan ħafna bil-races li għamlulna Malta anka hemm min ikollu opportunitajiet li jmur barra minn Malta ukoll. L-iktar li xtaqtem niftaħ soġġett jiena li nqajmu awareness li mhux kull min u obiż nibdaw billi t-tifel tiegħi fih daqsxejn tal-piż għax jiklu ħafna, għax wara dik l-obeżità jaf ikun hemm kundizzjonijiet rari ħafna u ma niġġudikawx. U għalkemm għandu kundizzjoni rari fid-dinja, hemm xorta jiġi jagħmel training, xorta wieħed mill-iktar wieħed iffissati fuq dan l-isport, prattikament ma jfallix race waħda għax kollha jagħmilhom. Min hawn nixtieq nirringrazzja lil mill-inqas wieħed sal-iktar wieħed fit-Triathlon Association li jirnaraw ħafna rispett, naf kemm iħobbu l-tfal kollha propja, però taf inti meta jkun hemm dik ix-xi ħaġa meta jidħol kastamart, is-support li rajna enormi. Min hawn nixtieq nirringrazzja lill-President, lill-Siprin u kull min hu involut fil-kumitat biex ma ninsew il-ħadd minnhom. Fil-fatt ħadna wkoll ir-reazzjoni ta' Jake dwar xi ħobb dwar dan l-isport. Id-daddi kien jagħmel triathlon u nagħmel ħafna affarijiet differenti u mbagħad training nagħmel kuljum ma jaqbdekx ħafna injuries dejjem varja training qabel kont fuq running biss u mbagħad libt fuq triathlon. Akkademja oħra illi akkwistat popolarità hija l-Akkademja ta' Tiġrijiet ta' Żwiemel. Din hija mmexxija mill-Malta Racing Club fil-Marsa. Tommy Cunningham mill-Malta Racing Club tagħna iżjed dettalji. L-ewwel nagħtu ngħidu l-Akkademja jiena ta' tbiddu 6 snin ilu sewwa jiġifieri hija xi ħaġa li wieħed irid jgħid ifaħħar din l-inizjattiva li kemm ili biex ngħidu hekk li nħossieba tliet snin u nofs. Ipprovajna nibnu iktar fuq dak illi kien hemm. Naturalment, iż-żona tal-Marsa fejn tinsab il-korsa forsi anke teżisti dik il-ftit stigma minn ċertu nies illi ma tantx jiffrekwentaw il-Marsa, illi forsi jgħidu imma il-Marsa u dik kienet xi ħaġa biex ngħidu hekk, illi li forsi weġġatni ftit u rrid inbidlu b'mod totali dak il-ħsieb. Fil-fatt, wieħed irid jgħid li għandna numru ta' studenti mill-pratikament kważi dejjem kellna il fuq minn 30 student. Illi parti minnhom huma studenti illi huma u l-familji tagħhom qatt ma niżlu lejn il-Marsa. U dak huwa biex ngħidu hekk wieħed mill-għanijiet, hemm ħafna nijiet, però dan huwa wieħed mill-għanijiet illi inti hawnhekk qed tiġbed nies illi mhumiex dilettanti daqshekk tat-tiġrijiet ta' Żwiemel. U fil-fatt jibdew bil-mod il-mod per eżempju din is-sena illi bdejna fl-aħħar ta' Ottubru għandna 3 tfal li huma ġodda u l-istess minn familji illi qatt ma niżlu lejn il-Marsa. Dak huwa wieħed mill-għanijiet. Għani ieħor importanti huwa illi t-tfal, speċjalment dawk illi jixtiequ ikollhom il-futur tagħhom bħala ġerrejja, jidħlu mal-ewwel f'sens ta' kompetizzjoni il-tiġrijiet ta' Żwiemel isiru qudiem ċirka ta' 2000 spettatura. Allura aħna introduċajna kompetizzjonijiet. Per eżempju din is-sena ftit tal-ġimgħa ilu għamilna r-raba edizzjoni ta' dik li għal minn il-President's Cup. Il-President's Cup
fil-kalendarju tat-tiġrijiet taż-żwiem li waħda mill-aktar tiġrijiet importanti. U aħna introduċejna mini presidenzka bħal dawn it-tfal tal-Akkademja biex ikunu jistgħu jipparteċipaw, jintaqgħu wkoll mal-President tar-Repubblika attwali u indaħluhom f'sens ta' kompetizzjoni u d-din pubbliku sportiv kbir illi attend il-Marsa u huma biex ngħidu hekk daħlu f'sens ta' disċiplina wkoll ta' tiġrijiet. Enfasizzajna wkoll fuq il-parti tat-teorija. Il-teorija kienet issir kważi minn dejjem, ħanamluha ċara, ta' però sena l-oħra fit-timmana daħal Anton Paċ illi biex ngħidu hekk assenjajtu illi hu ħsieb din il-parti u anki saħluħna syllabus kemm sena l-oħra fejn is-sena l-oħra kienu regolamenti u din is-sena se nagħmlu dik li għall-kura taż-żwiemel l-imħabba lejn iż-żiemel biex l-istudenti illi jkollna jitgħalmu aktar dwar dan. U xi ħaġa wkoll importanti b'mod akkademiku aħna ngħidu lill-istudenti tagħna, speċjalment aħna l-istudenti huma kważi kollha Maltin biex ngħidu hekk, illi aħna tajnihom Malti tajjeb biex jaqraw il-Malti tajjeb, jiġifieri aħna għandna tfal minn 7 snin sa 14-il sena. Ħallihuma żgur anki f'dak li huwa l-lingwa tagħna, l-lingwa Maltija, jkunu jafu jaqrawha, jkunu jafu jispelluha u aħna ntuhom il-handouts kollha bil-Malti, jiġifieri dan huwa skop illi qatt kollox daqqa jiġifieri semmejna tlieta nijiet illi qed nippruvaw nilħqu propju waqt din l-Akkademja. Tkellimna wkoll ma' Anton Paċ li huwa l-persuna li jħossib il-parti teoretika tal-Akkademja. Sa mis-sena l-oħra ġifieri bdejna minn barra l-sessjoni tal-prattika, introduċejna sistemi li nagħmluhom klassijiet, teorija. Ir-raġuni hija sempliċi, biex tilab il-logħba trid tkun taf ir-regolamenti tagħha. Bħal f'kull logħba oħra ma tistax tilab il-futbol jekk ma tafx inhu corner, ma tafx inhu penalty. Fil-tiġrijiet taż-żwiemel, għall-kontrarju forsi ta' dak li jaħsbu ħafna, hemm ħafna regolamenti. U anka diffiċli għalina l-ġerri għal-kbar li niftakruhom kollha. Imma is-sena l-oħra għamilnilhom il-maġġoranza ta' regolamenti li wieħed bil-forsi irid ikun jaf biex ikun jista' jsuq iż-żwiemel mingħajr ma jeħel penali. Għamilnilhom anki eżamijiet, intensifikajna ħafna. Is-sodisfazzjoni huwa kbir tkun qiegħed hawn tara t-tiġrijiet u tibda tisma' il-kontroversji tan-nies għax dak iż-żiemel ġie skwalifikat, pereżempju, mbagħad jaqbeż it-tifel u jgħidlu ma taf li hemm dak ir-regolament il-missieru u dak huwa sodisfazzjoni immens. Dak huwa xi ħaġa li tindika li fil-futur il-ġerrejja tagħna ħajkunu iktar disċiplinati, ħajkunu iktar jafu x'inhu ma jagħmlu, ħajkunu iktar professjonali biex ngħidu hekk. Fejn sport bħal dan huwa ta' attrazzjoni għall-atleti żgħar. Jien jogħġobni sport għax fih l-iktar annimal favoritu intelligenti. U jien nieħu pjaċir nirkibhom għax huma pereżempju jindunaw li inti mweġġa u huma jindunaw u mbagħad jistgħu jagħmlulek xi ħaġa lura biex jgħinuk. Jien niġi l-akkademja biex nitgħallem u nidra l-annimali daw l-annimali. Daw l-annimali jistgħu jagħmlulek terapija, good coordination, jagħmlulek ħafna affarijiet oħra. U daw l-annimali huma l-isbaħ annimali ta' ħajti. Meta kont niġi hawn qabel, kont nara kulħadd sħabi, kulħadd biżwiemel u tħajjart jien ukoll. Allura niġi nitgħallem ukoll. Jien inħobb ħafna żwiemel, l-iktar li jien inħobb fuq iż-żwiemel tad-dar. Jiena dal-sports twilit fih, inħobb ħafna żwiemel. Sa ħaġa li toqgħod li nwettaq tirkab foster kien inti jisek għandek il-competition, għandek ma' min jisek kompetri uħak biex inti dejjem tisforza lilek innifsek u l-qudebba jew il-panili għandek iktar qudiem. Għandna relazzjoni snataħ bil-kbar, parti mill-familja tiegħi, nafx nagħmel minnhom preta. Il-qudiem nixtieq nilħaq ġerrej biex ninsuq fil-kompetizzjonijiet il-kbar u kolli kompetizzjoni oħrajn.
Wieħed mill-proġetti kapitali ta' Sport Malta huwa l-bini tal-padiljun ġdid tal-basketball. Dan l-sport igawdi popolarità kbira f'Malta u għalhekk ma setax jonqos illi waħda mill-ewwel akkademja tkun ukoll dik tal-basketball. Din l-akkademja qed titmexxa flimkien mal-Malta Basketball Association. Paul Sultana, il-President tal-Assoċjazzjoni, spjegana dwar kif taħdem din l-akkademja u x'riżultati tat minn bdiet. L-akkademja tal-basketball bħal sport liħor hija importanti biex dawk it-tfal kollha li qegħdin quddiem computer jiċċalqu daqsxejn u jibdew jagħmlu xi sport. Sa bħal hemm ħafna sport wieħed minnhom importanti huwa l-basket. Kollaborazzjoni mal-Sport Malta aħna ġejna miftehin billi aħna nipprovdu xi coaches. Ipprovdejna l-faċilità ta' taqali l-ġims il-ġodda li għandna hemmhekk fejn it-tfal jiltaqgħu untu għam lezzjonijiet tal-basketball. Hija importanti il-basketball, l-introduzzjoni tal-basketball għaliex din hija l-ewwel stepping stone li daw it-tfal jintaqgħu mal-sport. Ovvjament meta daw jieħdu pjaċir jilgħabu u jieħdu pjaċir jieħdu sehem fl-sport, dawn imbagħad ikollhom isu introduction għall-logħba u anke minn hawn dawn jitolbu biex imorru ġo clubs biex jittrenjaw. Jiġifieri hija stepping stone minn ġo triq għal ġo club, għal ġo sport u għal xi ħaġa li hija sportiva u atletikament importanti biex anke għas-saħħa tat-tfal. It-tfal qed jinteressaw ruhom, qed jieħdu pjaċir u qed isaqsuna fejn jistgħu jilagħbu, ġifieri konna ħafna emails u telefonati fejn jistgħu imorru biex ikomplu dan l-sport. Ġifieri aħna mbagħad nitfgħuhom fuq nibagħtuhom il-klabs tagħna. Ovvjament dawn jiddependi l-erja li jkunu jgħixu fiha u jisaqsuna dil-erja hemm xi klabb li nistgħu aħna rresquhom għall-klabs u għan-nurseries tal-klabs biex huma jkomplu f'dan l-isport sabiħ. Imma it-tfal għal fejn iħobbu u għażlu dan l-isport? Inħobb il-basketball għax tiġi ħafna u nilabu pereżempju l-obiet bħal qed nilabu issa u hekk inħobb il-basketball. Nagħlem l-iżjed kif nixxutja u niskorja. Jien inħobbu għax kont intibu ħafif u niġjaw għax vera viċina lija u ħafif ħafna u palissandi ħafna ħbieb u xorta jiena tifla biss niġi, xorta noqgħod nilab magħhom u hekk. Nilabu f'tim u joqgħod jispjegalna s-ser Fabrizio u joqgħod jispjegalna u noqgħod nixxutja u hekk. Qabel kont qed nilgħab il-futbol, allura il-futbol ma nkunx nista' niċċaqlaq. Allura għażilt il-basketball biex inkun nista' niġri l nilgħab biex imbagħad inkun nista' niskorja. Inħobb inkun mal-ħbieb nilgħab magħhom u hekk. Sport ta' popolarità globali bħalma hu l-futbol ma setax ma jingħaqadx mal-lista ta' akkademji sportivi offruti minn Sport Malta. Fejn flimkien mal-Malta Football Referees Association ġiet imnedija akkademja speċjalizzata għal refereeing. Din tassewja innovazzjoni e kif it-tfal qegħdin jingħataw din l-opportunità sa minn età żgħira illi jimmilitaw f'aspett ieħor importanti tal-logħba tal-futbol. Paul Caruana, il-kap tat-taqsima tar-reklutaċ, tkellem dwar l-importanza ta' dan is-settur. Iva, din hija inizjattiva interessanti u tajba ħafna li ħadmet u rnexxiet grazzi għal Sport Malta bil-kollaborazzjoni tal-MFA u Refereeing Department kabbarna l-familja li kif qed tarawkom il-familja kibret għal 17-18. Irridu nifhmu l-fatt li l-referi mhijiex biss dak il-karriera illi fill in the blanks. M'għandux kien hemm il-plejers biss, ħafna mit-tfal jitwarbu, jitfgħu frokna u għandhom dan iċ-ċans li jekk jitwarbu jitfgħu frokna mill-dispeċi ngħid minn ċertu nerseri jżiva,
għandhom iċ-ċans li jiġi jinaqdu magħna biex inkobru nkomplu nkabru din il-familja tas-settur tal-referis. Aħna għandna l-email adress tagħna li huwa referis@mfa.com.mt. Jibatu email, aħna nżommhom postit, nżommhom updated mbagħad billi nitolbuhom tipo ta' CV kemm għandhom età u fejn joqogħdu contact numbers u affarijiet hekk. Nibatu għal-jom, namlulom interview zaħir, dal-kas mux fl-akkademja, x-l-akkademja diġa bdiet, pero every Saturday aħna niltaqaw mid-disa sal-offsinar, jikonna nutrition professionali tkellimhom, sports psychologists professionali, instructors professionali u kif rajtu bil-coach li huwa kwalifikat professionali, namlulom practical, namlu games, nieħdu gost. Fjannar ikonna training camp ta' 3 jiem ġo lukanda partikolari fejn naħduhom jilabu l-futbol u nitalmu aktar u ġast japplikaw u nibqaw nifollow jom aħna. Aktar minn hekk fjannar li ġej se jibda kors li jmiss minn 17 il sena l-fuq. Il-kors għandna kors għaddej u fjannar għandna l-kors ieħor. Again, min irid jista' jibgħat email fuq dak l-indirizz li għatilkom u facebook@mfa.com.mt u aħna nibqgħu nifollow jew. Wara li jiggradwaw daw it-tfal wara sena, aħna nibqgħu nifollow jew il-lobbiet li jkun qed jagħmlu. Ġifier għandna unit apposta fejn jibqgħu jaraw il daw it-tfal, narawhom jikbru, narawhom ikabru self-esteem, narawhom ikabru edukazzjoni tagħhom, aktar minn hekk hija d-dixxilpina, din id-dixxilpina u dan is-settur iġġorru miegħek kullimkien. Id-dar fuq il-posta xogħol u kullimkien wieħed jitla' disciplinat xi jiekol, kif jaġixxi, kif jitrenja, iġorra tul ħajtu kollha. Again, mhux il-plejer biss involut fil-logħba tal-futbol, mhux bil-forsi du morru nilabu l-futbol biss bħala plejer, il-logħba tal-futbol fisser aktar minn hekk fl-aspett ta' referring department. Imma it-tfal li jattendu din l-akademja għalfejn għażlu dan is-settur tal-futbol. Jena għalli Paolo, għalli għax ma tiġi xi darba fil-ġimgħa l-akkademja ħad tipprova. Ġej darba għed tħajjar. Xejn nara referi jisbaħ mill-futbol jiena għax isu d-deċiżjoni tkun fidek, kull logħba tkun fidek. Ara plejer. Plejer kull ma tista' tagħmel tixxutja u tiskurja. Għax referi isu tiddeċidi kollox inti. Jien ddeċidejt nibda mal-akkademja għax kien hemmhekk seferi bdieni. Anka l-aspett li il-futbol memx bizzaqam. Mux il-futbol, mux il-players biss ikunem. Irrit ikunem il-referi involut. Ija, deċiżjoni sabiħa, għandha karriera sabiħa. Deċiżjoni nibda l-akademja tal-referi għax il-futbol iġobni. U peress li waqaft mill-futbol qed fis-sekondar kienu tawni karta u tħart niġi fl-akademja tal-referi issa it-tieni sena tiegħi. Jekk għal rrit fjannar nibda nirrefja. L-iskola kienu ġew u tawna karta u dejn naqra l-dettalji hekk u tajjart biex niġiegħu l-akkademja. Tallimt ħafna, tallimt los tal-logħba u tal-referi. Mbagħad ikonna practical, niġu nitrenja u nitalmu ir-roles tal-assistent u referi wkoll. Il-ġinnastika hija waħda mill-iżda disċiplini popolari fil-programmi ta' Sport Malta. Fil-fatt sena wara l-oħra n-numru ta' tfal li jirreġistraw għall-programmi tal-ġinnastika dejjem jiżdied. U kien propju għalhekk li Sport Malta investiet f'apparat ġdid illi jiswa l fuq 35,000 euro. Fl-Akademja tal-Ġinnastika hemm madwar 40 tifel u tifla. Meta tifel jew tifla jintażel biex ikun parti mill-akkademja, naf li sejjer jitgħallem ħiliet diversi. Imma x'inhu huma dawn il-ħiliet? Rosemary Merċi għalli tmexxi l-akkademja tkellmet magħna. L-akkademja tagħmel diversi affarijiet, hemm minnhom li huma livell daqsxejn għoli għax dawn it-tfal ġew magħżula minn mill-gruppi l-oħra li għandna ta' gymnastics, għax għandna ħafna programmi li huma dedikati għal gymnastics. Waqt il-ħin li jkunu fl-akkademja jitalmu ħili differenti, dak li huwa floor work, jiġifieri dak li jsir fuq l-art, fuq it-tapit, jitalmu wkoll vaulting fejn huma jużaw vaulting table
u jitalmu jamlu xieħiliet ukoll fuq il-polting table u koll fuq il-beam huma tlet affarijiet li huma differenti però fl-istess ħin huma relatati flimkien. Normalment nibdew iktar mill-floor work biex imbagħad irresquhom iktar lej il-beam u lej il-volting. Għalfejn iħasset il-ħtieġa li Sport Malta tiftaħ Akkademja tal-Ġinnastika. Il-programmi tal-ġinnastika kenna ħafna tfal li huma interessati, kenna minn etajiet differenti, sa minn 4 snin, sa 16 sena, kemm bniet u kif ukoll subien. Il-livell beda jitjieb u nħassil bżonn li ċerti tfal li l-sport li ddeċidew li l-sport tagħhom ikun il-ġimnastiks ġi teċiż li noħolqu din l-akkademja fejn dawk it-tfal li għandhom livell għoli iktar minn ta' tfal oħra ikomplu javvanzaw. Dan sar bi-prezzijiet li huma raġonevoli ħafna, allura inkludejna anki tfal li forsi sabuha daqsxejn iktar diffiċli biex ħalsu rati għoljin u jkunu jistgħu jkomplu l-isport favorit tagħhom. L-iskop tal-Akkademja huwa li naħdmu ftit mal-Federazzjoni tal-Ġimnastika biex nidentifikaw tfal li għandhom il-potenzjal li jsiru tajbin ukoll fil-ġinnastika. Tkellimna wkoll ma xi tfal li ilhom jattendu din l-Akkademja u qasmu magħna l-aspirazzjonijiet tagħhom għall-futur u għaliex għażlu l-ġinnastika bħala sport tagħhom. L-ewwel ħaġa mis-sieri kien diħ u qabbasi u kellu jieqaf. Għaja komplejt dana fuqu u ħabba li l-bojza u ma' tamatanċ jamluħ għaw għazil l-lilu. Nishtiq nasal biex immur barra minn Malta u anke forsi l-Olimpjadi u ħabba fekket nqattaħini hawnhekk u għawġ fil-iskola għal-kem nistudja ġifiri nirġi hawnhekk fħin li ma' għaw li ma' jkollix x'nagħmel. Biex nkompli nsaħħaħ l-esperienza. Jini l-trenja kważi 9 snin u joġobni għax huwa differenti minn sport oħra u iktar interessanti. Naħseb li dan sport huwa differenti għax fih għandu ħafna tipi differenti, per eżempju hemm volt, beam, bars u mhux dejjem taħdem fuq l-istess ħaġa. Jien narani ximkien barra minn Malta nikkompeti f'xi kompetizzjoni kbira. Bettina Antonelli attendiet għal lezzjonijiet tal-ġinnastika ma' Sport Malta għal dawn l-aħħar 5 snin. Xi jfissru għalija dawn is-snin? Għamilt ħafna progress, niftakar meta bdejt ma kelli xejn esperjenza ġifieri. U nħares lura ngħid, naqas biss nimmaġina li nagħmel affarijiet li qed nagħmel bħalissa, ġifieri progress għamilt ħafna u mhux qed nimmaġina li nitxaqlaq minn hawnhekk li narani nibqa' nitrejni fuq dan is-sport. Mhumiex bħal coaches oħra, coaches oħra speċa xi kultant iwaqgħuk dawnhekk. Dawel coaches vera jgħidlek tista' tagħmilha mhux m'għandekx futur fiha, jibqgħu jinkoraġġawk biex tagħmilha. Din id-disċiplina tattira ħafna tfarċ kejknin. Għaliex? Jogħġobni għax nitgħallem affarijiet li jogħġbuni u nintaqgħu nagħmel ħbieb ġodda. Nixtieq li nasal ġo kompetizzjoni X li togħġobni. Bek ġejna fit-tmim id-disa program hashtag BeActive fejn tajna ħarsa lejn l-Akkademji tal-Isport ta' Sport Malta. Sport Malta ser tkompli b'din il-kampanja biex inkomplu nħajru iżjed u iżjed nies jersqu qrib l-isport. Pamela Xkembri, inselmilkom.